Għandek nies li jgħidu lek jiena qabel ma noħroġ qabel ma mmur parti niekol. Sal-aħħar darba kont qed nitkellem fuq hekk fuq ir-radju kien hemm sinjura qalt li jekk niekol id-dar qabel ma mmur parti, nispiċċa nkun kilt id-doppju għax il-parti niekol qabel ma noħroġ nikol ukoll. Jiġifieri vera trid ikollok dixxilpina. Fis-sens marbek illi da s-sabiħ tal-individwu. Mela dik is-sinjura jista' jkun illi hekk. Sinjoħra tgħidlek isma' jiena jekk niekol qabel noħroġ pereżempju qas nieħu gost fil-għaxija għax imbagħad nispiċċa ma mmiss xejn. Jew għax ma jkolli abtit xejn, jew għax noqgħod bidejja marbutin nara ħadd ieħor jiekol u jiena għax bid-dieta għax irrid nonqos laqas biss gawdejta dil-festin pereżempju. U għandek min imbagħad jgħid isma' għax jiena kilt naqra qabel mela mort il-festin, ħadd pjaċir, imma m'eżaġerajtx. Mela m'hawnx jisbaħ mill dak li jkun jaf lilu nnifsu. Jiena personali l-ewwel option toġobni ngħid isma' dalgħodu segwejt l-intermittent fasting mela stax ma tantx kilt fil-għaxija naffordja nagħlaq għajn waħda, hekk jew bekk huwa żmien ta' festi. Ġifieri meta ngħidu ma tantx kilt, ġifieri inti tkun kilt pereżempju fit-8 ta' filgħaxija. Tal-lejliet. Tal-lejliet. U tiekol imbagħad xi ħaġa f'xejn. Pereżempju għandek min għax dija sistema naturalment dak li jkun jista' japplika kif jixtieq. Sewa. Tipikament l-iktar popolari hija li jħallu 16-il siegħa bejn l-aħħar darba li kilt u meta nerġa' niekol. Mela għal mod tal-kelma. Mit-8 ta' filgħaxija, ejja ngħidu mbagħad irqadna ħafla 10 11 nofs il-lejl. U mbagħad erġa' jitkiel tal-mod tal-kelma f'nofsinhar tal-għada. Issa, tgħidli tot tal-kulħadd. Biss il-breakfast. Biss il-breakfast. That's it. Tgħidli tot tal-kulħadd ngħidlek le. Jista' jagħmilha kulħadd anke medikament ngħidlek le. Però min m'għandux ċertu kundizzjonijiet bħal fosthom li tinżillu forsi anke l-livell ta' sokkor fid-demm, mhijiex idea ħażina jekk jiena naf illi speċjalment fil-għaxija ħan ikkumpensa. Mela mhux kwistjoni ta' inqas ma niekol iktar aħjar. Le. Xi starvation kif semmejna darba l-oħra. Imma jasma' jiena llejla naf illi ħan ikol u forsi ma jkunx abbundanza tikel imma nafu semmejna l-ġobon qabel il-programm. Illi il-ġobon peress illi huwa kemm fih proteini ma l-iktar xaħmijiet, il-kaloriji tilgħu malajr. Żgur. Dan il-laġinijiet pereżempju laġina minna nnifisha ma traqqax. Deep fried fiż-żejt ħadkun ikun fiha ħafna iktar kaloriji. Ġifieri mhux kwistjoni ta' kemm nikol bħala ammonti, imma fiex isarraf dak li kell. X'qed tiekol. Eżatt, ġifieri kemm fih kaloriji, kemm fih enerġija dak li kell. Jekk jiena naf li filgħodu bil-kemm kilt jew ma tantx kilt jew qatt ħafif, ara dak li jkun xi jkun komdu, naffordi naqri iktar mela li fil-għaxija ngawdi.